Mill-ewwel ta' Marzu li ġej dawk li jixtiequ japplikaw jew iġeddu l-Blue Badge tagħhom jistgħu jagħmlu hekk mill-Aġenzija Support. Dan bħala parti mill-ħidma tal-Gvern sabiex is-servizzi kollha offruti lil persuni b'diżabilità ikunu kollha taħt saqaf wieħed u persuni b'diżabilità ma jkollhomx bżonn jiġru minn post tal ieħor. Dan ħabritu l-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ħabbret ukoll kif is-sena l-oħra l-Gvern ħareġ aktar minn 3800 Blue Badge filwaqt li ġeddet mal-2400 dokument ta' dan it-tip. Hija spjegat kif dan is-servizz huwa wieħed imprezzabbli, speċjalment għal dawk b'diżabilità. Servizzi li beda lura fl-1973 u li qed naraw li kompli jagħti dik l-importanza lil persuna b'diżabilità li jkollha problema fl-immobilità li jkollha aċċess għal parkeġġ li jkun riservat. Preżenti kien hemm ukoll il-Kummissarju tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Samantha Paġ Gazan li spjegat kif minn dan is-servizz mhux se jgawdu biss dawk b'diżabilità. Għandek anzjani li ma jistgħux joħorġu mid-dar kieku mhux għall-Blue Badge u allura tfisser inqas iżolament u tfisser ukoll parteċipazzjoni soċjali fis-soċjetà tagħna. Tfisser ħafna affarijiet għal nies differenti. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support Ruċi Berras saret kif din l-Aġenzija għaddejja b'ħidma ta' simplifikazzjoni tas-servizzi għall poplu Malti. Dejjem nespandu s-servizzi tagħna, speċjalment servizz bħal dan huwa tajjeb li jkun ġewwa l-Aġenzija Support biex is-CRPD tieħu dak ir-rwol ta' regolatur u tara li ma jkunx hemm abbuż minn dan id-dokument. Ovvjament aħna dejjem inkomplu bil-ħidma tagħna u dejjem nivvintaw proġetti ġodda f'isem il-persuni b'diżabilità.